Jina sa l-lum naf illi hija ppjanata kif qed jingħad għal rebbija tas-sena d-dieħla. Ma mhux qabel dak kienet msemmija mhux finalizzata, kienet msemmija aktar kmieni, ma x'ikunu r-raġunijiet imbagħad tal-Vatikan u sorsi oħra ma nafx. Ma nista' ngħidlek jien daqskemm jaf il-pubbliku ġenerali naf li hija ppjanata għal rebbija tas-sena d-dieħla. Ġifieri bħala uffiċċju tal-President m'għandekx informazzjoni ulterjuri minn dak li tal-Prim Ministru, qed toqgħod fuq l-informazzjoni li ħabbar il-Prim Ministru. Informazzjoni. Normalment il-diskussjoni tibda tramite il-Vatikan u n-Nunzjatura u Malta l-Uffiċċju tal-President u mbagħad minn hemmhekk għall-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Fil-bidu kien hemm diskussjonijiet, ma kienx hemm ġifieri deċiżjonijiet dwar l-ewwel ġurnata ta' Diċembru. Issa, eventwalment ġiena informati li dik ġiet posposta għar-rebbija tas-sena d-dieħla. Issa għaliex u kif daka il-Vatikan jista' jgħid mhux jien. Ma tistax tikkonferma għaliex il-bieraħ kien hemm naqra konsern li pajjiżna tħalla l-barra mill-kalendarju tiegħu. Ma da mhux jien nista' nispjega dak il-Vatikan irid jgħid għaliex għax minn hemm tibda l-imbuttatura jew it-talba. Ġifieri huma juru x'il-intenzjoni tal-Papa u inti ovvjament tara taqbel jew le jew whatever, imma minn hemmhekk jibda mhux aħna ngħidu isma' ejja fl-20 ta' Deċembru pereżempju. Ġifieri saqsu n-Nunzjatura tgħidilkom. Okay? Grazzi ħafna.